Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Mari Bonello. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li fil-kniesja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, il-profeti li ħabbru l-grazzja li kellha tingħata lilkom stħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. U ma kienu jitkixfu il-mod u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispirtu ta' Kristu li kien fihom meta kien jiġdilhom minn qabel id-batijiet ta' Kristu u l-glorja tiegħu li kellhom jiġu warahom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma għalikom kien jiswa dak li huwa kien iħabbru u li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelju. Dawn huma ħwejjeġ li l-anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox, ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala uliet ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injuranza tagħkom. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom, kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha għax hu miktub kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-mulej. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu ir-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Nqumu bil-wieqfa. Nixtieqek inġalkom tirriflettu fuq punt. Issa ħankantaw għall-aħħar darba l-Alleluja fl-imkien. Jew inkantaw daqs li kieku hija verament l-ewwel u l-aħħar darba. Il-kelma Alleluja tfisser tifħir lilek mulej Kristu. Sant Wistin kien iħobb jinsisti u jgħid in-nisrani jgħix billi jkanta l-Alleluja. Il-ħajja tan-nisrani hija innu ta' tifħir lill-Alla. Issa sejrin niġu imċaħdin milli jinkantaw din l-Alleluja għal 40 jum. U għalhekk nkantaw għallum biex imbagħad nkantawha fl-imkien nar lejt il-kbir fil-velja tal-lejt fejn niġu imġedda fl-imħabba ta' Kristu. U għalhekk
ejjew flimkien inkantaw. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax int dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien qabeż Pietru u qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Vanġelu iħallu lil djarhom jew lil ħuthom jew l-ommhom jew lil missierhom jew l-uliedhom jew l-għalieqi tagħhom ma hemm ħadd fosthom li min issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-darba iktar djar, aħwa, subien, bniet, ommijiet, uliet u għalieqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Għada jekk il-bambini rejt eżjes nibdew iż-żmien għaddejs tar-randan. Iż-żmien fejn nintebħu tassew dak li jedna fis-salm responsorjali. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Dan iż-żmien tar-randan huwa il-mulej li sejjer jaħdem ħafna aktar mill-li ħanaħdem jien u int biex jurini is-salvazzjoni tiegħu. Jew aħjar biex jurini l-imħabba tiegħu li tidher fil-ħniena tiegħu. Ejjew eżjes, aħna wkoll inkunu disponibbli għal ħidma ta' Alla fina. Mhux ta' bxejn iż-żmien tar-randan huwa msejjaħ ukoll żmien sagramentali. Jiġifieri żmien speċjali li fih kull wieħed u waħda minna jista' jagħmel esperjenza vera tal-ħniena ta' Alla. Ejjew nilqgħu anke l-appell li jagħmlilna il-Papa Franġisku. Fejn għada il-ġurnata kollha ta' għada qiegħed jistieden l-insara kollha. Anzi, jgħidha ċaru tont, kemm dawk li jemnu u kemm dawk li ma jemnux. Qed jagħmel appell biex kulħadd għada jitlob u isum għal paċi. Il-koll qegħdin naraw kemm dibatija, kemm insara. Il-bieraħ propju anke ġie maqtul saċerdot fl-Ukranja. Mhux biss, imma lanqas ħallewhom jiġbru il-ġisem tiegħu. U għalhekk ejjew eżjes nitolbu għal dawn ħutna, ejjew nitolbu biex isseħħ il-paċi fost l-Ukranja u r-Russja. Anke fir-Russja hemm ħafna insar li ma jridux il-gwerra. Ħadd ma jrid il-gwerra. Kif qalilna l-Papa, Alla tagħna u Alla tal-paċi u mhux tal-gwerra. Huwa missier u aħna l-koll aħwa. U għalhekk inħeġġiġkom biex għada toffru is-sawm tagħkom, appell nagħmel minn hawn ukoll lill-morda li qegħdin isegwuna biex anke huma joffru d-dbatija tagħhom li hija l-akbar sawma għal paċi fid-dinja. U għalhekk f'dan is-santwarju il-programm ta' għada ħajkun dan il-mod
fit-8:30 ikun hawn il-quddiesa bħas-soltu, imbagħad fid-9:30 tibda ġurnata sħiħa adorazzjoni. U din l-adorazzjoni se jkun hemm mumenti ta' skiet u mumenti fejn il-koll flimkien ngħidu ir-Rużarju. U għalhekk imbagħad ikollna r-Rużarju ħanejdu l-20 posta Rużarju maqsuma matul il-ġurnata, hekk l-ewwel Rużarju jingħad għal ħabta tal-11, imbagħad ikollna 3 oħra għat-3, il-5 u s-6 ta' filgħaxija. Inħeġġiġkom biex issibu mument ikun x'kien ikun, ejjew itolbu fi skiet għal paċi fid-dinja. Alla tagħna u Alla fidejl u ġenerus, ejjew nitolbuh b'fidi kbira u ngħidulu kebbes fina in-nar ta' imħabtek, kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Għal-ġenituri sabiex jifirħu meta inti ssejjaħ lil xi wieħed jew waħda minn uliedhom għal ħajja jkonsagrata lilek biex jaqdu lill-aħwa fil-Knisja nitolbu kebbes fina in-nar ta' imħabtek. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Għamel li l-bnedmin jgħixu fl-imkien imqawwija mill-imħabba tiegħek u l-imħabba ta' bejniethom nitolbu. Għalina l-koll biex impenjati fl-imħabba ngħixu bit-tama li l-mulej jiġi fil-glorja tiegħu biex jiġborna miegħu għal dejjem nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u l-dawk il-persuni li jinsabu fl-isptarijiet tagħna. Għati id-den u d-dawl lit-tobba li jridu jikkurawhom u l-dawk kollha li jduru bihom fid-djar jew fl-isptarijiet tagħna nitolbu. Fi skiet nresqu it-talb personali tagħna. U Alla li fibnek Ġesu Kristu Sidna, inti turina it-triq li twassalna għal għandek. Atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajjimlina bit-tama u jħeġġeġ il-qalbna biex ngħixu fl-imkien fl-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti tatina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala qaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek.
Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina qoddimek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Tmajtra mulej blikelli salvana, is-sagrament li bieħ fil-ħnina tijek ta' jixna fuq din l-art fit-tiba tijek għamil li permezz tiegħu ikolna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus jedna. Jew impoġġu taħt il-ħniena u l-mħabba ta' Marija lil-morda tagħna. Dak kollha li qegħdin fl-isptarijiet, dawk il-persuni li llum se jsej x'intervent fuqhom. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.